L-Odwa tajba. Jiena jien Mifsu, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna llum l-ewwel ta' April għal din is-sessjoni li intenzjonalment hija maħsuba biex tkun għal reġistrazzjonijiet tat-tfal li telgħu bniet u subien tal-Kinder 1 ta' Għawdex. Però minħabba li kellna bżonn nagħmlu intervent fuq polza oħra se nkunu qegħdin nispjegaw minn ftit ieħor ukoll l-ewwel ħanagħmlu dik, nagħmlu pawża u mbagħad nibdew b'din. M'għandniex indumu ħafna ta'. Bħalma nagħmlu dejjem tajjeb nibdew xejn ta' riflessjoni u talba. Partikolarment din il-ġimgħa li qegħdin anke fil-ġimgħa mqazza. Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Mulek kif qed niftakru matul din il-ġimgħa lotja ta' ibnek, lotja tiegħek, innifsek għalina. Enna nifmu dak li inti tixtieq minna l-koll meta qed tistennina nagħtu lil nfusna għal xulxin. Ejja nifmu li s-sagrifiċċju li dan jitlob huwa meħtieġ biex kemm jista' jkun kollha kemm aħna naħdmu għal dak li nsejħulu l-ġid komuni. U l-ġid tiegħi ma jistax jeżisti jekk ma jkunx hemm il-ġid għalik ukoll. Huwa dak is-sagrifiċċju li l-mulej qed jisidilna li nagħmlu u li tagħna li premeżempju bibnu bih nnifsu stess. Missierna li inti fis-smewit titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħofża kuljum għatina llum affina dubietna bħalma naffu minnu ħati għalina li daħannix fit-tiġrib biex teħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għalisa Marija Malla tlaqajna mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispirtu Santu kif kien bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Introduzzjoni qasira minn naħa tiegħi malajr kemm nerġa' nfakkar minn hawn fl-istudju mbagħad nagħti l-kelma mill-ewwel l-Annelies. Fil-fatt ma' ġenbi qed taraw l-Annelies li għal persuna tieħu ħsieb il-proċess minn wara kwinti anke minn quddiem il-kameras, ma' ġenba qed taraw in-notar Dr. Roberta Aquilina li jgħinna jieħu ħsieb jiverifika l-proċess u anke meta jkun sitwazzjonijiet bħalma qegħdin nispjegaw illum nintervjenu bl-aħjar mod korrett possibbli wkoll. Iktar tard mbagħad ser taraw il-Filisjen li tkun qiegħda tella il-polza mill-balit wara kwinti jew kollegi oħra ma ħaniqafaw. Ħanaddi l-kelma mill-ewwel l-Annelies biex tkun se tispjegalkom f'sessjoni minnhom x'inqalaq u għalfejn illum għandna bżonn nagħmlu din il-polza qasira. Fidejk? Grazzi Dr. Mifsud, mela bonġur nilqakom għal din il-polza żgħira tal-ewwel sena sekondarja bniet li hija tas-serious cases. Meta kellna l-polza fl-24 ta' Marzu tat-tielet kriterju kellna applikanta li ipparteċipat fil-grupp il-ħażin. Kienet fil-grupp tal-particular lesson u insertat li irrenkjat in-numru 3 għalhekk illum se nagħmlu u kellha tkun mal-grupp tax-shared same class. Għalhekk illum se nagħmlu polza żgħira fejn ħanibdew bil-polza tagħha tar-ranking biex ikollha n-numru tar-ranking peress li ma rparteċipax f'dak il-grupp. Jekk forsi nistgħu intellaw il-grafika, hemmhekk qed taraw l-applikanti kollha li huma mal-grupp tax-shared same class u qed taraw li hemm waħda li bħalissa m'għandix ranking. Issa ħantellaw polza żgħira biex din l-istudenta jkollha ranking u skont in-numru li se titla' u mbagħad ħanimxu minn hemmhekk jekk isa jkollha numru li tiġà ta' rank li tiġà għandna mal-polza li tellajna se jkollna polza żgħira bejnietom biex min ħajkun il-1 u min se jkun it-2 minn dak ir-ranking li se ntellaw issa dalwaqt. Grazzi Annelies, aħna nagħmlu l-mutana biex kemm jista' jkun ma jinqalawx minn dawn id-diffikultajiet imma l-proċess huwa komplikat ħafna, jinvolvi ħafna xogħol ikun hemm dettalji żgħar u xi kultant xi diffikultajiet jista' jkun jinqalgħu wkoll. Infakru illi f'proċessi normali dak illi jgħod ukoll huwa dak illi jittella minn ġol urna biex anke jekk jiena stess jew min ikun hawn Father Mark qed jaqra b'xi mod b'xi vista naqraw numru bieħor u ġieli ġrat li mhuwiex dak li nkun jiena qed jew li Father Mark ikun qal li jgħod imma dak illi jkun tela illi jgħod. F'sitwazzjoni bħal din hawnhekk mhux għax qrajna ħażin jew telat grafika ħażina li tista' tiġri wkoll għax dak li jkun jilqod buttuna b'oħra u jitla grafika ħażina. Imma kien anka fil-proċess fit-tħejjija li naraw li jinxteħed il-token fl-urna illi meħtieġa minflok f'oħra. Hemm ħafna polozzi li jkunu għaddejjin l-mutana ma bnedmin aħna u xi diffikultà se tinqala. Għalhekk normalment ir-regolamenti jipprovdu kif għandna nikkoreġu fejn ma jipprovdix naraw li nsibu l-aktar soluzzjoni korretta illi nistgħu natwaw.
Għalhekk intolbu issa l-Filisjen biex nitlob ir-reġija tibdel il-xott tajjeb ħafna ħatkun qiegħda tixħed 7 tokens issa ħajkonna sewa ġifieri minn 1 sa 7. Għax għandna 7 applikanti, qabel kellna 6, issa ħajkonna s-7 persuna. Jekk il-persuna, jekk dak li jitla issa, għaw jekk li ħajittella ħajkun il-token li ħajġi abbinat ma' din il-persuna. Il-ranking, skużawni. Il-ranking li ħajġi abbinat il-persuna. Jekk li jitla one number 7, awtomatikament ikun waqaf hemmhekk. Jekk li jitla jkun numru ieħor tkun tissir polza oħra bejn dak il-numru u l-persuna li tellet f'dak il-numru l-aħħar darba. Naraw il-kamera ekku u fil-fatt tela ir-rank numru 5, rank 5. Għalhekk issa ser ikollna nagħmlu nerġgħu polza żgħira oħra bejn iż-żewġ 5s biex ngħidulhom hekk, il-5 li telet l-aħħar darba u l-5 li llum hija din il-persuna ġdida. Iva, tista' toħroġu mela. Taf x'nistgħu ħalli nserħu nurruhom ftit il-kulħadd ħalli nserħu ras kulħadd illi kienu propju minn 1 sa 7 illi kienu mixħuta mela hemmhekk għandna 6. U intkom fl-inset qed taraw l-image iktar wiesa, dak huwa 7. Il-1 il-4 3, numru 3, niftehmu, bilingwi aħna. It-2, 2, u bekk rajtu li kienu talaw il-numri kollha. Issa rridu nixtu nerġgħu 5 u 5. Ħalli naraw li jintgħażel bejn iż-żewġ 5ijiet. Kif ħanku qegħdin niddistingwu skużi anke għalija xi dettall. Ħanku qegħdin nitfgħu hemmhekk huma ġifieri issa. L-index number jew 1 u 2 biss għandna x'għandna? 1 u 2. U kif il-1 huwa abbinat ma' persuna u 2 abbinat ma' persuna oħra? Mela, mir-ranking li tellajna fl-ewwel polza. Jiġifieri il-1 huwa abbinat mal-5 li tella l-aħħar darba. Eżattament. U 2 abbinat mal-5 li tella llum. Alright, biex niċċaraw għal kulħadd. Tajjeb, mela. Ix-shot close-up tajjeb ħafna. L-application numbers biex kunu tafuhom ukoll għandna l-M1235 li huwa token 1 u l-M1198 li hija token 2 li pparteċipat illum. Tajjeb. Ma issa ħajitilgħu jew wieħed jew 2, jekk ħajitla n-numru 1, jekk l-urna tiddeċiedi li tgħin. Jekk jitla n-numru 1, tibqa' fil-post numru 5 il-persuna li tarat l-aħħar darba fil-post numru 5 u l-persuna li tarat l-lum fil-numru 5 tiġi fil-5.5 bejn il-5 u s-6. Jekk tiġi 2, għanraw xħajġi fil-fatt tkun il-persuna li tellet il-lum. Fil-fatt huwa n-numru 2 għalhekk il-persuna li tellet il-lum ħadet il-post numru 5, il-persuna li kienet fil-post numru 5. Kemm nuru li kien hemm il-1 ukoll. Issa ġiet fil-post numru 5.5, 5.5 bejn il-5 u s-6. Biex hekk kulħadd ikun sappostu frank sħiħa kif sewwa xira. Niskużaw ruħna li jkun hawn dan it-tip ta' skonvenjenti, imma meta jkun hemm irridu naraw li nirrimedjaw b'mod korrett għal kulħadd. U da jkun sarx ovvjament m'hemmx post għat-tfal kollha fl-iskedra xi ħadd xorta waħda kien ħajkun qiegħed ma jingħatax post. Verifikaw id-dokumentazzjoni. Dak kollox għalissa. Mela.
Aħna minnaħa tagħna se nkunu qegħdin ninterrompu għal pawża qasira minn hawn ftit ta' d-dumux, jiġifieri jekk bela teha u ntafaw hemmhekk ħalli nibdew kada jrid reġistrazzjonijiet tal-Kinder One Għawdex. Grazzi dal-waqt magħkom.
Ġakom, kontu teġa għedin maħna minna ftit minuti ilu, meta kif rajtu għamina dik il-polza qasira mħabba situazzjoni li għalatinna, teġa għedna t-talba tal-introduzzjoni, teġa spiegajna anka li maġembija u Dr. Robert Aquilina, għalek nistaw natu bidu mill-ewel issa għal-reġistrazzjonijiet tal-Kinder 1 Għawdex, Kinder 1 Subinu bniet illi jmorru kollha ferba tiskejjel u kif jiġri s-soltu. Nistaw ntallaw xi grafika biex nuru kif ħatkun qed tidher il-familji prosit. Grazzi ħafna kollegi. Araw hekk ħatibdew taraw intom. Mela fuq naħa minnhom il-lista ta' tfal illi ħajkunu qegħdin qed inċemplulkom aħna min-naħa tagħna fl-ordni kif telgħu skont il-polza. Fuq in-naħa l-oħra qed taraw darba tiskejjeb il-postijiet disponibbli. Dawk il-postijiet ħajibdew jonqsu skont l-għażliet illi jsiru mill-persuni. U lajkin jibda jersaq ħtejn l-għażla li tkun saret minn dak l-istudenti jew studenta. Il-lista tibda titla ma' kull għażla illi ssir. Tajjeb ħafna, għalhekk nistgħu nagħtu bidu qed nistennew li nitkellmu mal-familja ta' Vella Liam. Kif qed taraw għandna Bishop's Conservatory 11 post, Laura Vikuna 15 post, Santa Teresa Kerċem 10 postijiet, St. Francis Victoria 9 postijiet. L-ewwel issir telefonata mill-kollega tagħna li tkun qiegħda titkellem magħkom, issir l-għażla mill-ewwel, tieħu rekord, isimgħu lill-kollega tiegħi minn fuq it-telefon meta ċemplilkom ta' nota importanti dik, mhux tibqgħu tisimgħu lili minn fuq is-set tal-mobile jew television x'qed taraw. Kif qed nisma' wkoll il-kollega tiegħi ta' bekk qed tarawni. Ħalli naraf li ma stadju tkun waslet. U mbagħad malli ssir l-għażla minn hemmhekk tgħaddi l-linja live ħajinstema' minn kulħadd. Kintkom ħadkunu qegħdin tisimgħu. Nerġa' nistaqsi x'għażla tkun qiegħda ssir. Dik tiġi konfermata nniżluha sewwina u sew in-nutar ħalli mbagħad in-nutar ikun jista' jiċċekkja n-noti li ħana nkunu ħadna. Flimkien mbagħad wara nkun nistgħu nċekkjaw anke man-noti li jkunu ttieħdu minn ġewwa. Nitolbukom tkunu deċiżi wkoll fl-għażla tagħkom nifhem li kulħadd ikollu preferenzi imma biex ngħinu li l-proċess jibqa' jkun mexxej. Ejja naraw li f'moħħna jkun teġa' ranking order biex jekk tgħid ismek din l-iskola disponibbli immur għal di, jekk li immur għall oħra. So on and so forth. Nistennew li tgħaddi l-ewwel telefonata. Jidher li kien hemm xi ftit ta' diffikultà biex jiftehmu. Nibqa' nfakkarkom ma li tirċivu t-telefonata ġifieri araw li għandkom il-mobile numru illi tkunu indikajtulna disponibbli u malli nċemplulkom tibqgħux tisimgħu minn fuq id-device li qed issegwu dan il-YouTube channel imma isimgħu x'qed jingħad minn fuq it-telefonata. Mbagħad anke lili tkunu qed tisimgħuni minn fuq it-telefonata. All right. Jidher li fl-aħħar irnexxielna. Nistennew ftit. Tal-waqt ħan nisimgħu is-sinjuri għal Liam Vella. Tajjeb ħafna, bonġu. Bonġu sinjura għal Liam Vella u xek. Iva. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok? St. Francis Victoria. St. Francis Victoria, Liam, grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġadda tajba, thank you lilek. Bye. U hekk bdejna u kif ġara għal Liam irid isir għall-istudenti kollha. Għandna xi 45 applikanti llum illi ħankunu qegħdin nċemplulkom.
Hello? Hello, bonġu. Ismawni minn fuq il-telefon, Sinjura, bonġu. Hello? Hello? Waqat il-linja ta' nerġaw nċemplu ftit is-Sinjura jekk jogħġobkom? Meta ċemplilkom il-kollega tiegħi. Hello? Hi, Hello, good bonġu, morning. bonġu. Inti għal Camilo Salvatore Buttigieg, sewwa? Iva, L-għażla tagħkom jekk jogħġbok, Sinjura. Bishop Conservatory, please. Bishops Conservatory, tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi, u l-komplimenti ġodda Grazzi, tajba. Bye. lilek Good ukoll, day, thank bye. you, bye-bye. Meta ċemplilkom il-kollega tiegħi u tkellimkom, taqtawx wara li tlestu minn magħha, ibqgħu fuq il-linja għax tkun ħataddikom hawnhekk fl-istudju. Sakemm nidraw ftit il-proċess. Nistennew il-familja ta' Hazel Mifsud. Jidher li hemm xi diffikultà bil-linja. All right. Ekku, Iva, fil-fatt għandna mhux ta' Hazel biss, grazzi Dr. Aquilina, ta' Hazel u Eaton għax huma tewmin fil-fatt għandna nota. Hello, bonġu. Bonġu, Sinjura. Minħabba l-feedback, baxxu l-volum imjutjaw l-aħjar ta' device li fuq u jkollkom il-YouTube channel u jisimawna minn fuq il-mobile. Għadekem għatat il-linja. Ħudu paċenzja ċemplu daqxej wahda l-Sinjura għal Hazel u Eaton Mifsud. Meta taqbdu, araw li timjutjaw il-YouTube fejn qed tarawh. Għax jiġri kif ġara ftit ilu, tismgħu dak il-feedback noise. Hello? Hello, bonġu, Sinjura. Għal Hazel u Eaton Mifsud, u xek? Ekku. L-għażla tagħkom jekk jogħġbok, Sinjura. Mela, Bishop Conservatory Victoria. Tajjeb, ħafna, Sinjura, grazzi u l-komplimenta ġad tajba Grazzi. Bishops Lilek ukoll. Conservatory. Grazzi, Ciao. bye, thank you. Mela Bishops Conservatory għal Eaton u għal Hazel u Eaton biex ngħiduhom fl-istess ordni. Bishops Conservatory. U issa qed nistennew qed taraw il-grafika qed tindika l-għażliet kif saru. Jonqsu l-postijiet u l-icons jittellaw ma' ġemp l-ismijiet ta' tfal. Se nistennew. Hello? Hello? Waqt il-linja ta' nerġaw nċemplu. Ibqaw isimawna minn fuq is-settijiet. Għax bat tinħasdu, tisimawna minn kull kien. Jiġi ħafna taqtaw. Reazzjoni normali. Giuseppi Zammit Grima. Ekku, mela. L-għażla tkun tissir sew mal-kollega tiegħi manka mbagħad live on air, sew importanti għalhekk qed ngħidu taqtawx wara l-testu. Hello? Bonġu. Bonġu, Sinjura, Giuseppe Zammit Grima sewwa? Iva. L-għażla Bishop Conservatory, tagħkom please. Bishops Conservatory. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti Grazzi ġod ħafna, tajba. bye. Bye, thank you. Ta' kif kont qed nispjegalkom importanti li l-għażla ssir sew mal-kollega tiegħi ħalli mbagħad inkunu nistgħu anke nivverifikaw
U x'in tgħaddi mbagħad iktar importanti live on air, għax huwa dan li jibqa' on record anke għalina u għal kull min ikun jixtieq jivverifika meta jsegwi r-recordings tagħna. Issa qed nistennew għal Kristof Kawki. Hello? Hello, Hello, bonġu, sinjura. L-għażla tagħkom għal Kristof Kawki, please? St. Francis, St. Victoria. Francis, grazzi ħafna, sinjura, kompliment ġaħat tajba. Thank you, tantiħor. Thank Bye, you. thank you. Bye. Bye. U issa jmiss l-Arthur George b'Sajla Kamilleri. Xaħat li ħajkun qiegħed jagħmel l-għażla għalih. Dal-waqt ser tgħaddi l-linja. Għandna l-vantaġġ u l-iżvantaġġ li qed nisimgħu t-telefona tal-oħra li tkun qed issir minn qabel. Tajjeb biex ikun nafu biex aħna, mhux tajjeb biex nitfixklu ma. Waslet il-linja. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu, doktorin. Bonġu, bonġu. L-għażla tagħkom għal-Arthur George, please. St. Francis. St. Francis għal-Arthur George. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Tantiħor lilkom. Grazzi, Grazie bye, ħafna. bye. U issa jmiss il-Ġanni Tabone. Napprezzaw tal-li tkunu qegħdin attenti, jissegwu u tajnuna biex il-proċess jibqa' miexi kemm jista' jkun b'mod smooth. Dan-wa ġejja l-linja. Hello, Hello, bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal-Ġanni, Bonġu. please. Santa Teresa, please. Santa Teresa Kerċem għal-Ġanni, tajjeb ħafna sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Tantiħor. Grazzi, grazzi, saħħit. Thank you. U kif qed taraw, kif appena l-estu xit minnhom ngħaddi għal Dr. Aquilina jivverifika li jiena u nkunu ktibna fil-fatt l-istess skola. Issa qed nistennew li nitkellmu ma' xi ħadd tal-Elliot Bajjada. Grazzi. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu, Bonġu, l-għażla tagħkom għal-Elliot, please. konservatorju. Bishop's Conservatory, grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġaħat Thank you. tajba. Bye, thank you lilkom. Bye. Bishop's Conservatory għal-Elliot. Qed naraw il-postijiet qegħdin jinbidlu. Issa jmiss xi ħadd tal-George Briffa. Hello, bonġu. Aj, bonġu. Bonġu, l-għażlakom għal-George, jekk jogħġbok? Laura Vikuna, jek joġbu. Laura Fikuna Asri. Grazzi ħafna, kompleġa tajba. Grazzi, tajba, li Tanti l-kol. ħol. Bye bye, thank you. Laura Fikuna. Tajjeb ħafna. Dal-waqt ser nisimaw telefonata tagħti għal Lukas kif qed tennutaw. Meta tkun qed tidħol linja jinstema' tone fuq is-set li għandna hawnhekk fl-istudio. Ekku,
Bonġu, Sinjura. Hello, bonġu. Lazdakom għal-Luka jekk joġbok. Santa Teresa Kerċem. Santa Teresa għal-Luka. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi u komplimenti ġaħat Thank tajba. you, good day. Grazzi. Bye. Bye. Issa jmiss Zak Aġus. Nistennew li naqdu ma' Sinjuri għal Zak Aġus. Aħna u kollin għadin nidraw għanna setup ġdijt, kollox in-house, allura dejjem intajbu ftit imma dejjem nirġaw nidraw. Hello, Sinjura, bonġu. Bonġu. Bonġu, lazdakom għal Zak jekk joġbok. St. Teresa Kerċem, please. St. Teresa Kerċem għal Zak. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Lilek ukoll, Grazzi ħafna, saħħit. U lejt it-tajab il-kulħadd ta' mhux ħanqod ngħidha wara kull waħda x'inkella sa fl-aħħar ngħid waħda għal kulħadd. Probabbment ikun talaq kulħadd in the meantime imma ngħiduha for the record. Għax inkella ma kull telefonata ħadd tiġi twila. Issa għandna lil Charlotte Farrugia. Hello. Hello, Hello, bonġu, Sinjura. Lazda ta' għal Bonġu. Charlotte, please. St. Teresa, please. St. Teresa għal Charlotte. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi u l-komplimenta ġaħat Thank tajba. you. Bye, thank Thank you. you, thank you, bye-bye. Tajjeb ħafna. Issa jmiss il-familja ta' Aiden Portelli, illi għamlunna l-għazla tagħhom. Bħalissa tantkom nazliet kollha miftuħa kif qed taraw fil-grafika. Hello. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu. Għazdakom għal Aiden, please. Yes, l-għazla tija Bishop's Conservatory. Bishop's Conservatory għal Aiden. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi u l-komplimenta ġaħat tajba. Lilek ukoll, grazzi ħafna. saħħit, Bye. bye bye. Bishop's Conservatory għal Aiden. Sanaraw għal Jack Sultana. L-għazla x'ser tkun. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, lazdakom għal Jack jekk joġbok. St. Francis, please. St. Francis għal Jack. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi u l-komplimenta ġaħat Thank tajba. you. Bye. Lilek ukoll, grazzi. Bye, thank you. Issa jmiss lil Matteo Azzoppardi. Hello. Hello, Bonġu, Sinjura. Lazdakom għal Matteo, please. St. Teresa School Kerċem, please. St. Teresa Kerċem għal Matteo. Tajjeb ħafna, Sinjura. Grazzi ġata tajba. Thank you. Bye, thank Lilek you. ukoll. Bye, bye. Thank you, bye, bye, bye. Issa jmissna lil Giuliana Camilleri. Tiskanta kif id-distanzi f'Għawdex jagħmlu differenza wkoll fuq gżira. Malta żgħira, Għawdex gżira iżgħar u ninnota l-għażliet ukoll kif id-distanzi jagħmlu xi ftit tad-differenza. Hello. Hello, Bonġu, Sinjura, għazdakom għal Giuliana, Bonġu. please. Iva. L-iskola? St. Francis, please. St. Francis, tajjeb, ħafna Sinjura, grazzi, kompleġa tajba. Thank you. Lilek Bye, ukoll. good day, hey, bye, bye.
Issa jmissna lil Eleanor Eve Zara Mikallef. Naraw minn ħajkellimna għal Eleanor. Għadna qed nistennew tgħaddi l-ewwel tidħol il-linja fil-fattant il-kollegi mbagħad tgħaddi għandna. Hello, bonġu, sinjura. Hello, bonjour. Bonġu, lażdakom għal Eleanor, please. Konservatorju, please. Konservatorju Eleanor tajjeb ħafna, grazzi tajba. Grazzi ħafna, ġurnata tajba. Thank you. Bye, bye. Bishops Conservatory. Issa jmissna lil Dale Muscat Kurmi. Dale Muscat Kurmi. Sissa tanna l-iskejl kollha disponibbli qed tibda tonqos fit-tlieta minnhom, kważi b'mod ugwali. Għad hemm aktar spazji Laura Fikuna. Hello. Hello. Bonġu sinjura, stakom għal Dale, please. Bonjour. Santa Teresa Kerċem. Santa Teresa Kerċem għal Dale. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u komplimenta ġaħat tajba. Lilek ukoll. Grazzi ħafna, saħħit. Issa jmissna lil Eleonora Azzori. Dal-waqt għandha tgħaddi l-linja. Hello. Bonjour. Bonġu sinjura, żdakom għal Eleonora, Bonjour. please. Iva, Laura Viguna. Laura Vikuna għal Eleonora. Grazzi ħafna, komplimenta ġuttana tajba. Tanti ħarlilek. Bye, thank you, good day, bye. Grazzi ħafna. Għalek qed naraw 3 iskejjel berba postijiet u Laura Vikuna li fadalla 13 post. Interessanti fe. Issa jmissna lil Emma Sultana. Hello, bonġu. Bonjour. Bonġu, lażdakom għal-Emma, ek joġbok sinjura. Santa Teresa, please. Santa Teresa għal-Emma. Grazzi ħafna u l-komplimentari tajba sinjura. Saħħit. Bye, thank you. Issa jmissna lil-Zek Farrugia Abela. Wis dal-waqt se nisimgħu l-linja. Hello. Hello. Bonġu sinjura, lażdakom għal Zek, ki joġbok? Bonjour. Il-konservatorju, please. Konservatorju għal Zek, tajjeb ħafna sinjura, komplimenti ġaħat tajba. Ok, dik ukoll. Bye, Thank you. bye, bye. Grazzi. Bye. Kemm infakkarkom ta' kieġobkom xintaqbdu mal-kollega mill-ewwel timjutjaw il-YouTube channel ta'kom u tkomplu issegwuna minn fuq il-telefon li fuq nkunu ċempilnilkom, anka xintaddi l-linja mbagħad fi-studio nkellimkom minn hemmhekk jiena stess. Xinkella jinstemaw ħafna voċijiet u nitfixklu. Issa jmissna l-Kibi Ġem Vassallo. Hello, bonġu. Bonjour. Lazda ta'kom għal-Kibi, please. Kubi, Kubi, Laura sorry. Viguna Afri. Laura Fikuna. Grazzi ħafna u komplimenti ġaħat tajba. Lilek ukoll, grazzi. Bye, thank you, bye. Bye. Tal-muni l-ismijiet ħalli pronunzja tkun tajba. U d-darba issa peress li l-aħħar darba tal-lajna bl-isnumri, issa l-ewwel approċ għall-ismijiet. Grazzi li dikkoreġuni max, eksewa u xira. Issa għanna xaħat tal-Julian Kawki.
Hello. Hello. Bonġu, Sinjura, għazdakom għal Julian, please. Laura Viguna. Laura Vikuna Julian, tajjeb ħafna, grazzi u Thank l-kompliment you, ġa thank you. tajba, Good day, bye, Thank bye. you. Tajjeb. Ovvjament nuħu peċi meta nisma' Laura Vikuna u kolla xekk il-numri ikunu qegħdin jiġu aktar ekwi bejnietom u l-għażliet jibqgħu miftuħa għal kulħadd. M'għandi l-ebda preferenza minn skola l-oħra, nirringrazzjaw il-bambin servizz qalbini minn kull imkien jingħata. Issa jmissna xi ħadd tal-Lara Marji de Bono. Hello. Hello. Bonġu, Sinjura, għazdakom għall-Lara Marji. Iva. Li ma skola? Il-konservatorju. Bishops Conservatory. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġa Thank you very much. Thank you. Lilek ukoll. Bye, Ciao, bye. ciao, ciao. Tajjeb, u issa jmissna l-Amelia Attart. Amelia Attart. Kif qed taraw Bishops Conservatory għatfadal biż-żewġ postijiet, Laura Vikuna tfadlenna 11 il-post, 3 postijiet Santa Teresa, 4 postijiet St. Francis. Issa fej l-għażliet qed jibdew jixxuttaw xi ftit. Nara kif inkomplu niżvolġu. Sada taqbiżna n-nofsa, wa? Stennew illi tgħaddi l-linja għal Amelia. Dal-waqt tgħaddi fil-fatt. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu, doktori. Bonġu, nasdakom għal-Amelia, St. Francis. Tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi, komplimenti ġa tajba. Tanti ieħor, grazzi. Tanti ieħor. St. Francis. Tajjeb, issa jmissna lil-Matthew Bezzina. Hello, bonġu. Bonġu, Lasdakom għal-Matthew jekk jogħġbok. il-konservatorju. Bishops Conservatory, grazzi ħafna, komplimenti ġa tajba. Grazzi lilkom ukoll. Baj saħħit. U fadal Bishops Conservatory bis post wieħed issa Bishops Conservatory Laura Vikuna tfadaħta xil-post 3 postijiet Santa Teresa, 3 postijiet St. Francis. Infakkar li l-Konservatorju St. Francis u anka St. Teresa u ma kollha viċin xurxin. Laura Vikuna li qiegħda ftit imbeda bejnietna ngħidu għad-diskors imbedina xkun ngħidu qudiem il-barranin ngħidu imbedin naħseb jadduna ftit biżmien imma nifhem iċ-ċirkustanzi tagħna huma relattivi. Hello. Hello, Bonġu, lasdakom għal Giuseppe jekk jogħġbok. Il-konservatorju tal-isqof. Bishops Conservatory, grazzi ħafna, il-komplimenta Thank ġurnata you. tajba, bye, thank Ġurnata you. tajba, bye bye. U fil-fatt bekk il-Bishops Conservatory ittieħdu l-postijiet kollha disponibbli issa. Għalhekk issa l-għażliet minn issa l-qudiem jistgħu jkunu f'waħda mit-tliet iskejl li fadlilna disponibbli Laura Vikuna St. Teresa jew St. Francis. Bishops Conservatory madux aktar disponibbli. Issa jmissna lil Kane Biġeni.
kunu preparati sewa issa daqsxejn recalculation jgħidilna GPS is-soltu min kien għadu qed jittama GPS Conservatory araw fejn tixtiequ tixħtu l-għażla tagħkom. U nfakkar li wara tmiem tal-primarja it-tfal kollha jkunu ħajjispiċċaw skont hekk mhix maskili jew femminili fl-iskejjel li għandna żewġ iskejjel ta' Knisja fil-fatt għandna Bishops Conservatory tal-bniet u mbagħad sekondarja u għandna Sacred Heart Seminary li tas-Subien it-tnejn li huma ġewwa r-Rabat. Victoria Gozo. Issa nistennew lil xi ħadd għal Kejn Biġeni. Nistennew jekk issirx għażla, ovvjament apparti dawk it-tliet iskejjel tistgħu tgħidulna wkoll no choice. Dika fil-libertà tagħkom imma tifhmu li f'dak il-każ intkom tkunu qegħdin iċċedu postkom ħankomplu għaddejjin u titilfu il-garanzija li jkollok post ġewwa skwa tal-Knisja. Tgħinuna jekk tkunu daqsxejn aktar deċiżi ta' kieġobkom kunu preparati kif qedtilkom issa fadal tliet iskejjel. Laura Vikuna, St. Teresa, St. Francis, araw li jkollkom ġerarkija f'moħħkom ċara illi skont dak li jkun fadal tkunu preparati dun isma' dik jekk inhi disponibbli. Jekk le tmur allura. Nitlob li ssir deċiżjoni anke għax naf li t-telefonata qiegħda għaddejja ta' s-sinjura qiegħda titfixkel fejn ħadd tagħżel imma għandna bżonn deċiżjoni sinjura jogħġbok. Hello, bonġu, sinjura. Bonġu. Naf li kont daqsxejn mifxula bejt nismak in the background. Iva. Ma jimportax. L-għażla tiegħek għal-kejnek jogħġbok. Tal-linja. Sorry. Għaxina xaqt li jitħal konservatorju. Ndunajna. Għaddewk ta' qablek. Issa. Iva, it's okay. L-għażla tiegħek? ħajbqa fuq waiting list. Ġifieri no choice minnaħa tagħna ħajkun qed fuq waiting list. Imbagħad tkun tittamel dik tindikata meta tirċievi l-email minnaħa tagħna, okay? Alright. U dak jiġifieri derġgħu ċempluli nimmaġina jew tirċievi email. Żomm waħda. Żomm waħda bqa' fuq il-linja. Alright. ħadib emmek, le, mintix ħatirċivi email, qed jgħidu li korreġewni kollegi tiegħi, mintix ħatirċivi email, però ħatibqa' fuq il-lista u f'każ tinqala disponibilità iċemplulek huma. Okay? Alright, u meta nkun naf qrib ġifieri Settembru meta jkun ħarġew jitfli jew. Le, jekk ma tinqalax disponibilità ħadd ma ħajċempillek, jiġifieri mhux ħadd tkun taf. Iċemplulek biss jekk tinqala disponibilità. U jiġifieri jekk ma tinqalax disponibilità jiġifieri ħadd ma ħajċempillek għax aħna il-proċess jitlob illi once illi inti ħadd sehem f'din is-sessjoni tibqa' kollox validu sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Allura jista' jekk jinqala l-eventwalità imma kollox b'mod ipotetiku u remot ħafna illi l-kollegi tiegħi ċemplulek anke jkun frar tas-sena d-dieħla. Imma hija sitwazzjoni pjuttost remota biex ngħiduha kif inhi. U rari ħafna sitwazzjoni fejn xi ħadd matul is-sena skolastika jiddroppja u joħloq vacancy għal xi ħadd ieħor. Ġifieri ma noqgħod nagħlilek it-tagħmiet. Il-postijiet 99% huma dawk u ma tantx ħajkun hemm ċans li ħajkunu qegħdin iċemplulek. Irid xi ħadd jiddeċiedi għal raġunijiet li huma biss ikunu jafu x'inhu huma ħajtilqu mill-pajjiż jew ħaġa jew oħra biex jagħmlu post vakanti. Okay? Deċiża. Ma kontx naf jiġifieri li jitlef postu. Iwa, sitwazzjoni bekk il-kollega tiegħi provat tfehmek illi hekk qed titlef il-garanzija ta' post għal Kejn. Sekonda. Iwa ma nistax ndumu ħafna. Le naf, ma jien ma kontx naf li jitlef postu.
Le. Jekk f'dak il-każ jiġifieri nagħżel skola jekk dan hemm ċans li jitlef postu żgur. Ara, sinjura, il-postijiet illum se jkunu qegħdin jittieħdu għalhekk qed isru tat-telefonati, għalhekk il-post ikun intilef. Irid jintrebaħ post, jekk xi ħadd milli ħajkun ingħatalu l-post illum iċedi l-post. Għalhekk jaqbillek illi. Mela jien nista' nagħżel skola ista' avalja. Skużi. Mela tgħidilna jekk jogħġbok li ma skola x'anke rridu nieħdu ssib. Tarrabat l-oħra. St. Francis Victoria mela. Iva. St. Francis Victoria għal-Kejn. Iva. Grazzi ħafna, sinjura, kompenta ġaħat tajba. Thank you. Thank you. Bye. Il-kollegi, you're right, ġew ftemna, il-sinjura għamlet għazda sejt. All right, grazzi ħafna. Nitolbu, nifmu, ara ma taħsbux, nifmu, illi kullħat ikun mifxul u r-regolamenti tagħna mhumiex leħfef tad-dinja biex tifhimhom, anke aħna nitfixklu tinkwetawx, però għenuna jekk joġobkom li tkunu deċiżi ftit fl-għażliet tagħkom. Tagħna apprezzaw ħafna ħalli kemm jista' jkun anke b'rispett lejn kull min ikun qed jistenna ma ntawlux iktar mill-meħtieġ. Mela, imisna xaħat tal-Nina u xek, bonġu. Bonġu, lastakom għal-Nina jek joġbok. St. Francis, please. St. Francis Victoria, grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġaħat tajba. Thank you lilkom. Bye, grazzi. Thank you, bye. St. Francis Victoria, u St. Francis ma fatalx bis, kull ma jett titilu jott l-istess, għax issa dejjem qed tirrestrinġi ruħha l-għażla. Kunu preparati, fadal post wieħed St. Francis Victoria, fadal 3 postijiet St. Teresa u fadal 11 post Laura Fikuna. Nerġa' nfakkar, fl-aħħar mill-aħħar dawna ħaj jispiċċaw kollha fl-istess sekondari ultimately. Jiġifieri nifhem illi kulħadd ikollu preferenza jew oħra ħabba l-primarja, nifhem illi hemm ftit loġistika għax ħabba x-xogħol u ħabba l-mami u ħabba hekk u lem u la. Imma nkunu ftit prattiċi wkoll ejja Isa. Ħalli kemm jista' jkun nikkonkludu biċ-ċeġġit. Mela qed nistennew għal Julia Sherry Borch Marks. Dal-waqt ma'kom. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, lasatakom għal Julia, please. Maħna nixtieq nibqgħu fuq il-waiting list tal-konservatorju, please. Mela, għalina ħatkun no choice ta' ħalli nkunu ħankun qed niċċaraw Kristi kif mas-sinjura l-oħra. Ek u naf li spjegatlek li intkom hekk tliftu l-garanzija jekk biss jinqala l-post il-possibilità ħatkunu qed intiġu kuntattjati. All right? Iwa nifhem. M'hemmx tagħmel. Ekku, grazzi. Komplimenta ġaħat tajba. Baj, tantiħor, bye, grazzi. Bye. Fil-waqt li ngħid dan kif ngħid anke fil-proċess għal Malta. Għandi fiduċja sieħa wkoll fis-servizz li nagħta mill-iskejjel tal-istat ġewwa dex ta' ġifieri m'għandi diffikultà ta' xejn li bdem jgħid li ismanina xtaqt hemmhekk il-bqija immur f'tal-istat bil-qalb kollha. Bonġu, sinjura, jew sinjur, skużawni. Bonġu, rastakom għal Marko jekk jogħġbok. St. Teresa għal Marko, tajjeb ħafna, grazzi u komplimenta ġaħat tajba. Bye. Saħħit, grazzi. Tajjeb, wis, mela, issa naddu għal Zak Cordina. Tajjeb. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, lastakom għal Zak, please. Laura Fikuna, please. Laura Fikuna Zak. Grazzi ħafna, sinjura, komprenda ġaħat tajba. Lejlek ukoll ħin. Grazzi, bye. Niħu peċir doppju, ovvjament, għaxek tibqa l-għażla aktar miftuħa għal kulħadd. Mela, issa jmissna xi ħadd tal-Ava Sherry.
Naraw x'għażla ħatkun għal Ava. Għanna lil-Laura Vikuna, St. Teresa, St. Francis disponibbli sissa. Mela. Naħseb dal-waqt se tgħaddi l-linja għal-Ava. Hello, bonġu. Bonġu. Bonġu, l-għazla ta'kom għal-Ava jek joġbok. Sorry? L-għazla ta'kom għal-Ava? Madonna xeħli. St. Francis naħseb smajtek, uġek, għax bejt nisma telefonata fil-wara kwinti. Mela St. Francis għal-Ava, grazzi ħafna u l-komplimenta ġaħat tajba, tam. Grazzi, saħħit, ċaw ċaw. St. Francis Beck ukoll għalqet il-postijiet tagħha. Issa fadal biss għażla bejn Laura Vikuna u St. Teresa. Sewwa, Laura Vikuna l-għasr, St. Teresa Kerċem. Bibba wadba marrabat l-għasri ftit iktar imbiet. Mela, għanna lil Kane. Hello, bonġu. Bonġu, Laura Vikuna, please. Laura Vikuna l-Kane, grazzi ħafna u l-ġratat tajba. Thank you, lilek ukoll. Grazzi, saħħit. Issa jmissna lil Matteo. Matteo Roten. Issa l-għażla ovvjament naqset. Minnaħa ftit iktar indeċiżjoni, minnaħa hemm daqsxejn aktar ċarezza fis-sens li jew tixtieq waħda minn dawk it-tnejn jew le. Għalhekk nitolbukom tal nkunu determinati fl-għażliet tagħna għal immexxu kieġobkom. Hello, bonġu. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Matteo, please. Nixtieq nkun fuq il-waiting list, please, Mela għal St. Francis. ħatkun bla-għażla, no choice, grazzi, f'każ li jinqala possibilità, ovvjament trid tidroppja xi ħaddek f'każ ikellmuk minn ħata kollegi tagħna. Okay? Iva. Grazzi ħafna ġara tajba, bye, thank you. Bye. Issa jmiss lil Nicole Buttigieg. Nfakru bej Laura u Vikuna u St. Francis dawk huma l-għażliet illi fadal disponibbli. Hello. Bonġu. Bonġu, rasatakom għal Nicole, please. Mela, Santa Teresa, please. Santa Teresa Kerċem, grazzi ħafna, komplimenta ġaħat tajba. Thank you, intom. Bye, grazzi. Ciao, ciao. U hekk Santa Teresa naħseb u xekk. Santa Teresa għal, jew fadlinna. Fadlinna, naħseb fadlinna post wieħed, sewa qed ngħidu, fadlinna post wieħed, alright, mela tagħna. Kemm minna hija li wasanna biex nagħqu li kienet fadal ġiex postijiet mela sewwa. Mela għad għandkom l-għażla bejn Laura Vikuna u Santa Teresa. Ivi naħseb u xek, Ivi Ray Abela. Nipprovaw naraw.
nibdux mas-sinjuri. Jidher li jista' jkun xi numru mhux qiegħed f'pożizzjoni illi tasalu t-telefonata, nħedu ħsieb ta' kieġabkom il-numri li tkunu tajtuna biex fuqhom nikkuntattjawkom illi jkunu f'pożizzjonijiet illi jaslhom telefonati, ġifieri f'xi area fejn hemm reception, ma jkunux mitfija ovvjament jew bla charge jew hekk. Għax inkella aħna jkollna nibqgħu għaddejjin u nċemplu l-kombis mbagħad wara b'dak li jkun fadal disponibbli. Ma min-naħa tagħna jidher, min-naħa tagħna. Qed jgħidu li min-naħa tagħna jista' jkun qed diffikultà. Sinjuri Abella dal-waqt magħkom ta' qed nippruvaw naqbdukom. Jista' jkun qed jgħidulna hemmhekk inqata' l-internet aħna għadna għaddejjin live jew le. Ejja niċċekkjaw jekk għadniex niġu trasmessi għax qed jgħidu li jista' jkun hawn xi diffikultajiet bl-internet ukoll. Le qed jgħidu li t-trasmissjoni għaddejja qed isegwuna. Tajjeb dak l-importanti. Tajjeb, poġġu speakerphone? Tajjeb. Ħanaraw ta' ma jimpurtax hekk ma tantx fadlinna ta' ma tantx fadlinna. L-importanti trasmissjoni baqgħet għaddejja. Kien hemm xi diffikultà teknika biex tgħaddi telefonata ħanaraw. Jidher li saqbadna s-sinjuri fil-fatt. Iva. Hello, bonġu signora. Bonġu. Santa Teresa, please. Santa Teresa Livirej. Grazie ħafna signora kompleta tajba. Bye, thank you. Grazie. Santa Teresa. U hekk issa Iva qed Santa Teresa wkoll għalhekk minn is-salem l-għażla hija waħda jew Lawra Vikuna jew inkella mingħajr għażla. L-unika skola disponibbli li fadlinna hija Lawra Vikuna tfadlna 9 postijiet. Naraw kirna x'inniex li taħdem. Il-telefonata ħanaraw daqsxejn jekk kellibniex id-diffikultà li kellna jekk fil-każ naħdmu kif ħdimna ftit ilu. L-istess mod Iva. Grazzi ħafna. Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla ta' sekonda waħda daqsxejn baxx il-volume. All right. Mela, l-għażla tagħkom għal Giuliano, please. Laura Vikuna jekk jogħġbok. Laura Vikuna għal Giuliano. Grazzi ħafna sinjura ġurnata tajba. Grazzi intu. Bye, thank you. Issa jemissna lil Olivia Cini Santucci. All right, irranġajna. Grazzi. Mela jidher li tranġat is-sitwazzjoni teknika nistgħu nkomplu jidher bit-telefonati li kellna sa ftit ilu mhux bil-mobile. Naraw l-għażla l-Olivia kif se tkun Lawra Vikuna jew no choice. Hello. Hello, bonġu. Bonġu, signora. Għazza takom għall-Olivia, please. Laura Vikuna, please. Laura Vikuna. Grazie ħafna, signora. Komplimenti ġaħat tajba. Thank you, good day. Bye, thank you, bye-bye. Issa jmissna lil-Rejli, Merċiqa. Hello. Hello. Bonġu, signora, għazdakom għal-Rejli, please.
Mela, li Laura Vikuna jgħet joġbu. Laura Vikuna l-Rejli. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġat Very tajba. much. Grazzi. Li la kukwal. Bye. Issa jmissna l-Amaja Zammit. Għat noqorbu fil-fat l-axar 4 telefonati l-qegħdin namlu biex bekk nkunu nistaw nagħlqu din is-sessjoni ta' reġistrazzjoni, l-ewwel reġistrazzjoni fil-fatt tal din is-sena. Jidher li mhux qed tgħaddi għad telefonata għadna mhux naqbdu. Qed nippruvaw naqbdu l-familja ta' Amaja Zammit. Right, irnexxinna. Dal-waqt tgħaddi l-linja nkunu nistgħu nikkonfermaw mal-familja ta' Maja l-għażla. Hello? Hello? Hello. Bonġu, Sinjura, għażlakom għala Maja, please. Laura Vikuna. Laura Vikuna la Maja. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta Thank ġad you. tajba, saħħiet. Kif ukoll ċaw. Bye, thank you. Issa jmiss lil Jamie Vella. Dal-waqt jihla l-linja wkoll. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Jamie jekk jogħġbok. Laura Vikuna, please. Laura Vikuna għal Jamie. Grazzi, Sinjura, komplimenta Grazzi, tajba. ġurnata tajba. Bye. Grazzi, ciao. Thank you. Gary Attard. Gary Attard. Provaw naddu għand il-familja ta' Gary. Jidher li okay. Tajjeb. ħatat il-linja fil-fatt. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, Sinjura, għażlakom għal Gary, please. Iva. L-iskola ħatażlu Laura Vikuna jew no choice? X'differenza tagħmel? Tagħmel differenza li waħda għandek skola ta' knisja, l-oħra mhux ser ikollok post fi skola ta' knisja garantit. Fimtek, ġifieri mhux biex tidħol f'waiting list qed nimmaġina. Imma l-waiting list biex inkun prattiku qed tittama illi xi ħadd mill-iskejl li inti forsi xtaqt jidroppja li sitwazzjoni mhix daqshekk komuni sewwa, imma biex inkun ċar iva. Iva. Iva, mela żommu Laura Vikuna. Laura Vikuna għal Gary. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġad tajba. Tant ieħor, buddi. Bye, thank you.
Thank you, mela fadlinna biss il-Jake. Hello. Bonġu. Bonġu, lasdakom għal-Jake, jekk joġbok. Laura Vikuna. Laura Vikuna għal-Jake. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġad tajba. Grazzi, bye. U għek b'Jake. Għalaqna din is-sessjoni ta' reġistrazzjonijiet. Grazzi ħafna ta' Kwilina. Għed issir l-axħar verifika. Minna ħatana, jekk nistgħu nibdew naslu biex nikkonkludu. Nerġa' nibda billi nirringrazzja lilkom illi kontu magħna matul din is-sessjoni, nifhem li kulħadd ikollu x-xewqat, l-aspettattivi ta' ejja ngħinu xulxin, illi anke naqsu ftit minn dawn l-ansjetajiet kultant tgħidha li ġieli konna grazzi tagħna, grazzi ħafna notar. L-iskejjel kollha f'Malta u Għawdex sew tal-istat ta' Knisja indipendenti, fil-każ ta' Għawdex m'hemmx indipendenti jippruvaw jagħtu l-aħjar servizz possibbli. Nawguraw il-dawn it-tfal illi issa naqdu mal-familja tagħna tal-iskejjel ta' Knisja. Nawguraw lilkom illi ikolkom ġimgħa mqazza illi ngawduha b'mod li tkun differenti. Meta ngħidu l-kelma tgawdija bil-Malti ħafna drabi isumru għal divertiment. Din hija tgawdija differenti. Matul il-ġimgħa mqazza għandha tkun tgawdija ta' riflessjoni, ta' ġabra illi nifqu ftit, naħsbu ftit ukoll għal dak illi ta' il-mulej għalina u dak illi aħna mistennija u konna nagħtu għal xulxin. Jina minna ħati għajni ringrazzja il-notar, Dr. Roberta Kwilina, li kien magħna matul din is-sessjoni ta' reġistrazzjoni, u konna ringrazzja kollegi tagħna, l-Annalise, il-Felicien u l-Justin minna ħata Admissions. Nirringrazzja ħafna lil-Dylan u lil-Rodrik li qed ħsieb mill-aspett tekniku, nirringrazzja ħafna Father Mark li kien qiegħed jieħu ħsieb u jħares din il-proċess ukoll magħna matul is-sessjoni kollha. Nirringrazzjakom u lejt it-tajjeb.